Issa konfermata l-gvern ta' Roberta Bela ma jridx li ċ-ċittadini jibqa' jmur jitlob biex tinfetaħ inkjesta maġisterjali quddiem maġistrat imma jrid imur għand il-Kummissarju tal-Pulizija. Sussekwentament tibda investigazzjoni li għandha ddum sa massimu ta' 6 xhur u la darba min talab għal ftuħ ta' inkjesta jidirlu li l-Pulizija m'għamlet xejn jew li m'għamlitx biżżejjed ta' titmexxija tal-Kummissarju tal-Pulizija tappella quddiem imħallef fil-Qorti Kriminali illi wara twassal ċans illi sa fl-aħħar din it-talba tasal quddiem maġistrat. Mistoqsim il-ġurnalisti għalfejn m'għamilx konsultazzjoni pubblika fuq suġġett daqshekk delikat jew jekk hux qed jikkonsidra illi jagħmilha, il-Prim Ministru qal li tkellem għal-esperti u tax jifhem ċar illi mhux se jkun qed jisma' lill-pubbliku. Il-proċess parlamentari se jimxi il-qudiem l-ewwel qari l-bieraħ ħadna vot fuqu u naturalment se jibqa' għaddej il-proċess tal-Parlament. Dan ifisser illi minkejja li għal aktar minn okkażjoni waħda l-Kummissarju tal-Pulizija nstab illi naqas bħal fil-każ tal-Panama Papers fejn ġie deċiż illi ma jitteħdux passi minkejja l-gwida tal-FIU jew inkella f'każ illi hemm xi uffiċjal tal-Pulizija f'kariga għolja involut. Persuna xorta waħda bla ebda rimedju u għażla trid tmur tiftaħ rapport ant il-Pulizija biex titlob għal ftuħ ta' inkjesta maġisterjali. Roberta Bela tkellem dwar il-fatt illi l-esperti maħtura fl-inkjesti maġisterjali għandhom ikunu ta' fiduċja u għandha ssirlhom due diligence. Tkellem ukoll dwar il-fatt illi jekk jinstab illi mill-maġistrat illi talba l-ftuħ tal-inkjesta kienet ibbażata fuq min jitlob għal ftuħ jista' jiġi mitlub biex iħallas għall-ispejjeż tal-qorti. Matul il-konferenza tal-aħbarijiet, il-Prim Ministru insista dwar l-innoċenza ta' numru ta' persuni li preżentament qed jaffaċċjaw każi l-qorti b'mod mill-aktar partikolari l-eks ministri u segretarji permanenti li qed jaffaċċjaw akkużi brabta mal-frodi tal-isparijiet. Roberta Bela insista mingħajr tlaqliq illi Chris Fern u Edward Cicluna huma innoċenti. Patana kollu meta mistoqsi jaħsibx hekk dwar Joseph Muscat dar bil-kliem iżda fl-ebda mument ma lissen il-kelma innoċenti. Chris Fern naqblu fuqu, Chris Fern huwa wieħed minnhom naqblu. Ma kellux jitressaq. ċar x'għamel Chris Fern, Edward Cicluna. Dawk kienu l-iktar nies li ħadmu bis-sew. Spiċċaw hemmhekk. Għaliex spiċċaw hemmhekk? Għaliex spiċċaw hemmhekk? Sforz il-qafas ta' liġi oxxen li għandna llum. Mhux għax għamlu xi ħaġa. Ħaġa oħra illi nixtieq issa laħtejt li skonto Chris Fern u Edward Cicluna innoċenti, eċetera, eċetera. Temmen li Joseph Muscat huwa innoċenti. Ta' Stewart inqabdu tant segretarji permanenti ċivil, soqgħod naħrab minn domandati jak saqsejt dwar Joseph Muscat. Joseph Muscat ma nikkommenta dwar il-mertu għax rid noqgħod attent. Joseph Muscat wieħed mill-persuni li ma kienx indizjat fil-kwerela ta'. Ġifieri x'imkien jew ieħor da ma kienx wieħed mill-persuni suspettati fil-kwerela, x'imkien jew ieħor inqabad. U m'għandekx il-komfort li toħroġ onqok bħal ma toħroġ għal Chris Fern għal Joseph Muscat, m'għandekx il-komfort. Qed ngħidlek, ġifieri bir-riforma bħal di tal-lum tiżgura illi ċertu nuqqasijiet li ġraw f'dik l-inkjesta minħabba l-qafas leġislattiv, mhux ħabba l-maġistrat, ma jerġgħux jirrepetu ruħhom, ma daw joddu għal Joseph Muscat, joddu għal Chris Fern. Qabel insista illi brabta mal-inkjesta Vitals kien hemm skontu numru ta' żbalji filwaqt li insista li minkejja dawn l-iżbalji l-Avukat Ġenerali Viktorija Buttigieg xorta mexxiet fil-konfront tal-persuni. Xi ħadd f'sens jieħ f'dal-pajjiż ippretenda illi l-Avukat Ġenerali se teżerċita nolle prosekwi wara dik l-inkjesta? U nafu wkoll x'kien se jiġri, ġifieri kellek ukoll ma ninsewx. Mela permetti li ftit. You are questioning l-integrità tal-Avukat Ġenerali, hekk imbagħad. Hekk imbagħad hija qed tgħid li l-Avukat Ġenerali mhijiex integra imma mbagħad. Assolutament mhux qed ngħidlek hekk. Qed ngħidlek illi l-Avukat Ġenerali wara inkjesta li swiet 11.4 miljun euro. Wara li damet għaddej aktar minn 5 snin din l-inkjesta. Wara dak illi kien hemm. Ġifieri xi ħadd f'sens jieħ f'dan il-pajjiż pretenda li dik l-inkjesta 5 snin u terġa' tibda kollox mill-bidu l-Avukat Ġenerali. U id-dawwar ta' taħt fuq li qalet il-maġistrat. Ma ġifri fejn sar l-iżball? Fejn sar l-iżball? Mel inti mhux kulħadd għajneħ f'wiċċu llum il-ġurnata jara l-kwistjoni tal-esperti x'inhija.